Bejn is-6 u d-9 ta' Novembru se jittella l-ewwel Festival tal-Idejat f'Malta. Bit-tema tiegħu se tkun it-tibdil fil-klima b'diskussjonijiet minn panels ta' esperti lokali u internazzjonali. Dan fl-isfond tal-parteċipazzjoni minn diversi artisti, workshops, wirjiet, qari u rappreżentazzjonijiet minn Kor Malta, Sfin Malta u l-Orkestra Filarmonika. Dan il-festival li qed jitmexxa mid-direttur tad-Direttorat tal-Kultura Alexander Farrugia u d-direttur artistiku Karl Fiorini għandu lan li jispira lis-soċjetà b'tali mod li jiġu indirizzati l-isfidi marbuta mat-tibdil fil-klima. L-idea ta' dan il-festival huwa illi noħolqu minn Malta ċentru ta' idejat li kienet ħolma tal-professur Edward De Bono li aħna nixtiequ illi nġibuha realtà. U għalhekk qegħdin nġibu flimkien esperti, akademiċi, membri tal-pubbliku wkoll u attivisti flimkien mal-artisti biex noħolqu proprju dan id-dialogu biex inwieġbu l-mistoqsija dwar x'se jiġri għada. Il-Ministru għall-Wirt Nazzjonali l-Arti u l-Gvern Lokali, Owen Bonnici, esprima l-entużjażmu tiegħu għall-ewwel edizzjoni ta' dan il-festival.